Apprezzaw dak li intkom kollha nispeċjali, apprezzaw x'kontribut tajtu lis-soċjetà u x'ħadd tagħtu lis-soċjetà. U jekk Alla jrid inkomplu naħdmu flimkien biex il-mara f'dan il-pajjiż ikollha r-rispett illi jixirqilha. Fl-okkażjoni ta' Jum il-Mara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ħasem fi programm speċjali kien organizzat mill-Partit Nazzjonalista sabiex jitfakkar dan il-jum. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista minn dejjem ħadem sabiex in-nisa kif ukoll l-irġiel javvanzaw fis-soċjetà, għalhekk iridu nkomplu naħdmu biex verament in-nisa jkollhom l-istima li tixirqilhom. Matul id-diskors tiegħu Bernard Grech sellem lill-aħħar żewġ vittmi ta' femiċidju li nqatlu f'pajjiżna. Kuljum irridu niġġieldu biex inbidlu din il-mentalità. U l-mentalità tiġi tinbidel minn mindu tfal ikunu fuq ħoġorna, qegħdin nitkellmu magħhom nilagħbu magħhom meta jkunu żgħar. Meta jkunu qegħdin fl-iskola, meta jkunu qegħdin l-università jew fuq ix-xogħol. Meta jikbru, meta nikbru aħna wkoll, il-mentalità rridu nbidluha mhux il-politiċi biss imma aħna lkoll. Bernard Grech qal li għall-Partit Nazzjonalista kulħadd għandu valur fis-soċjetà li trabbi tfal li taħdem li tgħin il-ġenituri tiegħek. Kulħadd għandu dritt jasal fejn jixtieq. Ixini jekk hux raġel, jekk hux mara, l-orjentazzjonijiet kollha, kulħadd għandu dritt jirnexxi. Huwa qal li għandna nibqgħu naħdmu sabiex ikun hemm ugwaljanza bejn kulħadd anke fejn jidħol il-gender pay gap. Dwar l-IVF, Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' impenjat biex is-servizz tal-IVF jibqa' jiġi offrut u jitwessa'. Ħankunu qegħdin mhux biss nagħtu servizzi b'xejn tal-IVF imma wkoll il-mediċina u mhux biss għall-lower round imma wkoll għar-rounds ta' wara għaliex dawk l-ommijiet, dawk il-ġenituri li jixtiequ jsiru ġenituri għalina għandhom valur ukoll u rridu ngħinuhom bis-serjetà. Huwa saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem sabiex ikun hemm iktar għarfien dwar l-edukazzjoni sesswali u n-nisa jkollhom l-għodda neċessarja biex saħħithom tkun protetta. Naħseb dan il-mod qegħdin nuru biċ-ċar semmejtilkom ftit mill-modi kif għalina verament irridu naraw illi ikun hemm iktar mhux biss għarfien, imma iktar rispett u iktar għajnuna biex kulħadd f'dal pajjiż jirnexxi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li gvern ġdid nazzjonalista huwa kommess li jara li l-mara timxi l qudiem fis-soċjetà u tingħatala d-dinjità li jixirqilha.